L-Avukat Ġenerali ppreżenta rikors fil-Qorti Kriminali biex ikun revokat il-ħelsien mill-arrest li ngħata lil Godwin Scicluna, raġel ta' 52 sena mill-Kalkara. Scicluna huwa mixli bil-qtil ta' missier is-sieħba tiegħu Joseph Caruana ta' 61 sena mill-Kalkara wkoll. Għandu wkoll akkużi oħra bħal attentat qtil tal-eks martu ta' 27 sena u żewġ uliedu ta' 5 u 3 snin. L-Avukat Ġenerali argumenta li l-ħelsien mill-arrest għandu jkun revokat ukoll minħabba li Godwin Scicluna mhux l-ewwel darba li kien involut fatti kriminali. Fil-fatt 20 sena ilu Scicluna kien instab ħati li jen mara li kellu relazzjoni magħha biex toqtol lil żewġa. Jirriżulta li huwa kien ta' revolver lil mara li kellu relazzjoni magħha u bih sparat lil żewġa. Godwin Scicluna ingħata l-ħelsien mill-arrest fil-5 ta' Settembru fuq depożitu ta' 30,000 euro u garanzija personali ta' 30,000 euro oħra. Għalkemm Scicluna ingħata l-ħelsien mill-arrest, fil-verità għadu ma ħareġ mill-ħabs billi m'għandux flus biex iħallas id-depożitu. Minkejja dan l-Avukat Ġenerali xorta qed jitlob ir-revoka tal-ħelsien mill-arrest billi fi kliemu Scicluna mhux ta' min jafdaħ u huwa reċediv.